jekk inti dil-ħaġa rċevejta u ġiet f'moħħok, sinjal li mela hemm xi ħaġa li qiegħda fik u inti titwieġeb għaliha. Il-mulej ma jażilx biss l-aħjar nies u jitfaħħom għal dil-biċċa xogħol, pjuttost jażel nies normali, komuni bħali u bħalek, u mbagħad along the way waqt li aħna nkunu mixjin fit-triq jagħtina l-affarijiet li jkollna bżonn. Illum li ftit xhur qassis għadni xorta nsaqsi din il-mistoqsija. Ir-risposta nsiba f'Ġessu li sejjaħli. U għadu jmexxini u li jkompli jgħinni biex nwasslu lill-oħrajn. Għalhekk illum il-mistoqsija ssir risposta. Iva jien qassis għaliex sejjaħli hu u għadu jmexxini hu biex naqdih fl-oħrajn. Mistoqsija li spiss nagħmel hija jien saċerdot u minn tant nies għaliex jiena. U risposta nsiba f'xi ħaġa sempliċi. Jekk din hija s-sejħa li l-mulej qiegħed jagħmilli biex inwassal l-imħabba tiegħu lill-oħrajn, allura iva bħal oħrajn jien ukoll nista' nkun saċerdot. Jien nara bħal meta xi ħadd qiegħed ifittex id-deb, qed ifittex xi ħaġa, irid ifittex, imbagħad kien jinnota li hemm xi ħaġa speċjali jarafha. Għalhekk huwa proċess fejn bil-mod il-mod issaqsi imma Alla x'jirid minni, mulej jurini xi trid minni. Imbagħad malli jkollok l-indikazzjonijiet tinduna li din hemmhekk il-ferħ ta' ħajti u hemmhekk imbagħad tgħid din is-sejħa tiegħi. Hekk tilħaġeja sejħa u sejħa minn Alla ma tgħaddix biżmien. Tara ftit minn dak li kultant taħseb inti, minn dak li tibda tirrealizza minn żmien għal żmien, minn dak li jgħidlek ħadd ieħor. U tinduna anke jekk tipprova taħrabha, fl-aħħar ikollok iċċedi għaliha. La tkun sejħa ġejja minn Alla. Fil-bidu ħsibt li mhux se jifhmuni, ma fil-verità għandu ngħid li ż-żgħażagħ japprezzaw u jammiraw lil min jagħmel dan il-pass fil-ħajja tiegħu. Ir-risposta tkun sempliċi. Ma taqtax qalbek tħares il-qudiem, issib ħafna iktar ħbieb li jgħinuk, illi tarhom jagħtuk is-sapport tagħhom u għalihom biss ukoll tkun worth it illi tgħid għaliex m'għandix nirrispondi. Domanda kbira li wieħed jibda jinduna l-affarijiet li jrid iħalli fil-ġenb. Imma mbagħad tibda tinduna li mhux biss inti kapaċi iva dawk l-affarijiet twarrabhom għaliex għandek skopi kbar, imma għandek ukoll il-qawwa. Għandek il-qawwa li ma tafx minn fejn ġejja, li żgur li mhijiex ġejja minnek, li matul iż-żmien iktar ma jgħaddi żmien din tkun wieħed mis-sinjali li tista' tikkonferma vokazzjoni. Jekk ħanibqa' nimmaġina li dejjem jien ħankun fiċ-ċentru, allura ħanasal ħanagħmel affarijiet, imma jisu dejjem ikun hemm dik xi ħaġa nieqsa forsi, isma' imma da kollox dan hemm. Xi affarijiet li kelli nagħmel qabel ma dħalt is-seminarju kienu fost oħrajn li nieqaf mix-xogħol, nissospendi kors l-università u wkoll tieqaf mill-grupp taż-żgħażagħ fejn ikun hemm sħabek. U ma affarijiet li diffiċli tagħmel, ħatieqaf minn xi ħaġa u tidħol f'xi ħaġa oħra li għadek m'intix ċert sejra toffri, imma fl-istess ħin issarraħ rasek li jekk din hija s-sejħa li l-mulej qiegħed jagħmilek, allura m'hemmx isbaħ minn dak li twarrab kollox biex taqdi lilu. Mistoqsija li saqsejta ħafna drabi u indunajt li rrid nagħmel tliet affarijiet, waħda minnhom li nirbaħ il-biża' jekk ma tagħmel l-ebda pass ma tasal imkien. It-tieni il-commitment jagħtik direzzjoni u meta jkollok direzzjoni tgħid isma' x'ħaj wassalni hemm. Dik tgħinek ukoll tagħmel l-aħjar deċiżjonijiet biex tibqa' f'dak il-commitment u biex tasal. U t-tielet li f'din il-mixja dal-commitment minix waħdi. Jekk Alla sejjaħli ħajtini kull għajnuna biex jara li jien nasal u biex jien ma nintilifx. Il-commitment jista' jinżamm mhux bil-saħħa tiegħu tal-qassi stess, imma dejjem bl-għajnuna tAlla u naturalment l-għajnuna tAlla jrid ifittixha.
Min iħaddan iċ-ċelibat ma jfissirx illi ma jkunx iħobb il-familja, jew kellha ma jkunx irid il xi ħadd li jħobbu. Kull bniedem jħoss il-ħaġa għal ħares il-qassis li ħaddan iċ-ċelibat ma jħoss l-affarijiet. Din hija kwistjoni ta' kemm jien ġenerus. Kemm jien ġenerus ma'Alla, kemm jien ġenerus ma' oħrajn. Il-kwistjoni li jiena nħobb tfajla u nixtieq niżżewwiġha u jkolli l-familja tiegħi diġà qiegħda titlob minni ċertu livell ta' ġenerożità. Imma tista' tkun xi ħaġa konvenzjonali din qiegħed nagħmilha hekk biex inkun bħal oħrajn, biex jiena nkun normali jew biex inkun bħalma qiegħed jgħix ħadd ieħor. Jiena fimt li l-koll imsejħin biex inħobbu, imbagħad trid tinsaqsi kif. Inħobb bħala raġel miżżewweġ jew inħobb fil-ħajja taċ-ċelibat bħala qassis. U fimt is-sabiħ li nħobb u is-sabiħ li nħobb il-komunità b'mod miftuħ li ninkludi lil kulħadd. U f'dan is-sens imbagħad rajt li sabiħ nikkommetti ruħi biex inħobb fil-kuntest tas-saċerdozju fiċ-ċelibat. Hemm diversi modi kif wieħed jgħin fis-soċjetà u kull għajnuna hija importanti. Però mbagħad hemm mod kif tgħin bħala qassis li jikkumplimenta imma wkoll huwa uniku. U f'dak is-sens jekk ikun nieqes is-soċjetà ukoll dbati. Wara kollox aħna ħajjitna qiegħda hemmhekk biex naqsmuha moħrajn. Imma mbagħad aħna maħniex qegħdin nitkellmu biss fuq li ngħin għax li tgħin qisek inti qed taqbad biċċa minn ħajtek għandi ftit free time nagħti daqqatit. Din hija xi ħaġa differenti mhux li tgħin imma li tkun. Alli jagħti dak li jonqos fil-qassis. Iva jien qassis għaliex sejjaħ li hu u għadu jmexxini hu biex naqdih fl-oħrajn. Jiena bil-mod il-mod fimt li rrid nagħmel din l-għażla u hija għażla ta' kif ser inħobb. Jekk inti l-ħaġa ġiet f'moħħok, għamel xi ħaġa dwarha. Id-deċiżjoni tiegħi għamilta. Issa jmiss lilek.